Jekk verament irridu nsaħħu l-istrutturi bażiċi irridu npoġġu l-kol biex niddiskutu fl-imkien. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervent fuq Net FM fejn tenna li bekk biss nistgħu nagħmlu differenza fil-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Kull min għandu proposta xi jġib impoġġu bil-qiegħda u jekk verament irridu nerġgħu nibnu mill-ġdid. Nibnu mill-ġdid mhux nagħmlu il-musical chairs jew nbidlu l-uċuħ. Imma rridu verament insaħħu l-istrutturi bażiċi illi huma s-sistin ta' pajjiż demokratiku, il-gvern waħda ma jistax jagħmilha. Dwar ir-riżenja tal-Kummissarju tal-Pulizija Adrian Delija qal li kieku Lawrence Kutajjar ir-riżenja qabel kienu jkunu evitati problemi li l-pajjiż affaċċja fl-aħħar sentejn u dan sempliċement għax ħalla lil min jużaħ kif jaqbel lilhom. Tenna l-pożizzjoni tal-oppożizzjoni li l-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija jintażel bl-appoġġ ukoll tal-oppożizzjoni ħalli l-korp ikun verament ta' servizz għal pajjiż kollu. Issa importanti li jekk vera rridu nagħtu sinjal bħala pajjiż il-Prim Ministru Roberta Bela għandu jilqa' il-proposta li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni illi allura meta niġu biex noħtru il-Kummissarju l-ġdid nagħmluh b'mod illi nassikuraw li jkun persuna li jgawdi fiduċja ta' kulħadd. Dwar il-Kumitat maħtur mill-Gvern għal governanza Adrian Delija qal li ħasra li dan qed jitmexxa minn Mario Kutajjar, il-kap ta' ċivil, li l-Partit Nazzjonalista ilu jitlob għar-riżenja tiegħu. Staqsa għaliex ma ġiex ikkunsidrat sem l-Oppożizzjoni u s-soċjetà ċivili. Dan hekk kif għandna kumitat li se jkun qed jimmonitorja lilu nnifsu law magħmul minn membri tal-Kabinett stess. L-iktar ħaġa importanti trasparenza, l-awtonomija, l-indipendenza u mhux nagħmlu bodi sempliċement biex ikunu nagħmluhom u nimlewhom bl-istess nies illi jridu jiskrutinizzaw lilhom fuq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa dwar il-konsistenza ta' kliem il-Prim Ministru Roberta Bela u jekk il-mexxej Laburista jitkellimx kif jaqbillu jew skont quddiem min ikun. U dwar il-ħidma tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista hekk kif it-tnejn jerġa' jitlaqqa l-Parlament wara l-waqfa twila għal żmien il-festi, Adrian Delija qal li fuq quddiem-net tal-aġenda tal-Oppożizzjoni tibqa' l-emerġenza fil-klima. Din il-kwistjoni kienet tiġi diskussa fl-aħħar xhur tas-sena li għaddiet u la darba l-Gvern għadu ma għamel xejn dwar dan, l-Oppożizzjoni se tibqa' tara li din l-emerġenza tiġi trattata mill-aktar fis.